Isejħulu l-Marli ta' Malta, jew aħjar ta' Għawdex, u m'hemmx dubju għalfejn isimhu hekk. Il-Marli Kantana. Baby, I love you to want me, the way that I want you, the way that it should be, and it goes on and on. Imma din mhux diska ta' Bob Marley. Ma Marley jista' jkun li ġieli ntqajtu fil-pjazza ta' Tok ir-Raba ta' Għawdex. Imma aħna mal-Marley ntqajna d-dar tiegħu fix-Xewkija. Dar li Marley isejħilha Razzett. Il-Marley jismu John Spiteri. Jgħidilna li jgħix waħdu. Imma fil-verità jgħix ma' ħafna annimali li jżomm fir-Razzett u fl-Għelieb. John jagħmlilna l-kafè u jibda jirrakkuntalna l-istorja tiegħu. Ta' 8 snin John kellu jiddaħħal ġo orfonatrofju f'Għawdex għax il-ġenituri tiegħu ma setgħux jieħdu ħsieb. Meta għalaq 18, John għamel kuntatt ma' missieru fl-Ingilterra. U fil-fatt kif ħriġt mill-istitut l-ewwel ħarġa tiegħi tal-ġurnata minn hemm kienet l-Ingilterra. Lura Għawdex, il-Marley jidħol għal Mr. Malta u jiġi t-tieni. U dikinhar kienu bħala bodybuilding għaxrunna niftakar s-suf ta' saqajna jagħmlulna l-baby oil. John isir ukoll plejer tal-futbol u b'gol tiegħu fl-aħħar minuti it-tim ta' Xewkija Tigers jirbaħ il-kampjonat Awċi. U kellu jinqala cross u kelli nkun jien nidħol feliċità, nagħti daqqa ta' ras perfettament ġal-kantoniera tal-lasta u bil-ferħ x'na għamilt il-gowl. Bdejt nara n-nies kulħadd jaqbes għal ġol ground. Imma dan il-ferħ għal John malajr jispiċċa. Mhux dejjem iġġib għall-ħajja kif trid int. Is-sitwazzjonijiet dejjem jinbidlu. Illum tkun minn fuq, għadha tista' tkun minn taħt. U hemmhekk trid toqgħod attent għax il-bniedem jintilef f'mumenti hekk u jiddispjaċih. John jispiċċa bla xogħol u jispiċċa bla flus. Għal żmien twil, John iddisprat u jmur jisraq. Il-moħħ tiegħi jgħidli, tittgħix, tittiekol, qed tara il-kbarat, sinjuri qed jgħixu żaqhom mimlija u int mejjed bil-ġuħ. U tiġi tant darek mal-ħajt illi tibda toħlom. U f'daqqa waħda ħlomt li mmur nagħmel hold-up. U żventurament l-azzjoni ġiet il-kontra, flok ħadd il-flus, spiċċajt 17 xahar il-ħabs, Kordin Malta, u minn hemm bdejt dejjem inħoss u nitgħallem. Il-mument li fih John ħareġ minn ħabs jibqa' jiftakru bħala l-isbaħ mument ta' ħajtu. L-aktar li fraħt meta ħriġt mill-ħabs, meta qalli li mħallef qalli llum inti tmur taqbad il-vapur ta' Għawdex. U dak il-ħin tirt bil-ferħ. Il-libertà għal Marley tfisser kollox u qatt ma leġa s-sogra li jitlifa. Illum tallem japprezza l-aktar affarijiet sempliċi. Għejx il-ħajja, għejx il-ġurnata. Ħares lejn is-sema kemm sabiħa, ħares lejn il-baħar, x'baħar sabiħ għandek, kollu ħut, kollu ġmiel. Tħares lejn it-tjur, lejn il-bejjem. Imma l-Marley jgħidilna li meta l-flus jonqsu. Imma mbagħad tiġi għar-realtà u tmur iddaħħal idejk fil-but u ssib li ma tistax tixtri dak l-oġġett jew trid tħallas il dak jew il-ieħor u ma tistax terġa' tibda tħokk rasek mingħajr ma trid.